persuna li femminil, vittma femminil, ċertu li ġili namluha maskil, ġili le, ġili ma taqbilx m'għandhom, eccetera. It-titli tal-karigi imma li se nipprova nifoka fuq daw, it-titli tal-karigi speċjalment istituzzjonali li jissemmew il-ħin kollu fl-aħbarijiet, għax speċjalment Malta il-nies prominenti jagħmlu ħafna iktar aħbarijiet ma diġi isiru barra kultant għax ma jkollux fuq nitkellem. Għandek ħafna stqarrijiet u aħbarijiet, il-media houses Malta jaħdmu bi ftit nies, allura jiddependu ħafna drabi fuq l-istqarrijiet li joħorġu. U allura għandek il-Prim Ministru, Segretarju Parlamentari, Maġistrat imħallef, però n-nies imbagħad kif rajna fl-istudju tajjeb li smajna fuq u n-nies jgħidu maġistrata, segretarja parlamentari, mhux wisq ministra, ma se naraw eżempju. L-imħalfa ma jgħidux, is-sindka jew is-sindkuwa jgħiduha. Jiena mill-imqabba illum għandna sindka aħna u bħal fil-każ klassiku li smajna n-nies jgħidu sindka jew sindkuwa imma trid tiġi indirizzata sindku. Sfortunatament, issa nagħtikom eżempju mix-xaqliba l-oħra politika biex inkun imbilanċjajthom, għax is-Segretarja Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tippretendi li tiġi indirizzata wkoll Segretarju Ġenerali. Issa, mela, fil-medja naraw li l-Kanċilliera Ġermaniża bejn wieħed ieħor smajna diversi każi imma donnu aċċettata li hi mara. Il-Kanċilliera Ġermaniża il-Prim Ministru Ingliża dejjem bdiet minn żmien Thatcher u bqajna għaddejjin bil-Prim Ministru. Issa, jiena sibt il-Presidenta ta' Malta, però huwa żball għax tara minn tiġi il-Presidenta ta' Malta ma nafx se tagħmel imbagħad il-President nedit. Tajjeb, ġifieri, allura ħadd-pjaċiri jiena ma għall-mument. Di sara daqsxejn mela, il-President ta' Malta tinħatar ambaxxatur speċjali tal-araw se tgħidu dik u għennex tfisser. Imma tinduna il-verb biss huwa fil-femminil, il-President jista' naċċettawha ma l-inqas ambaxxatriċi kienet tkun forsi aħjar. Dawn l-istqarrijiet għandhom poter kbir fil-medja Malta. U allura il-Ministru Helena Dalli huwa l-inqas kien ikun hemm forsi s-Segretarja Parlamentari inserta sibda tnejn għax it-tnejn nisa u dik tinfluwenza ħafna. Dana il-Media House tal-istess partit fil-Gvern jgħidlek il-Ministru Helena Dalli imma aċċettata ħafna fil-Media House tagħna ma sibx jagħmlu TVM, imma minn tagħna wkoll Rosetta Eger, Segretarju Ġenerali mara tal-PN, li segretarja teżisti ħafna, ġifieri ma kien ikun hemm l-ebda diffikultà, imma r-reżistenza u se nidħol ftit fiha mill-persuna nifisha. Il-kliem smajna il-riċerka ta' Darudu anke ta' Ġożan huwa mezz biex nispjegaw ir-realtà, mezz ukoll biex inbidlu r-realtà. Immaġinaw il-maqlub, għax jiena dejjem nagħti l-eżempju tal-maqlub. Immaġinaw illi ngħidu il-Maġistrata ġew mifsud. L-imħalfa Tony Avella, il-Ministra Manuel Mallija, is-Segretarja Parlamentari Krista Ġus taqbad titħaqu, ġifieri qas tikkonċeppihom, imma dan mhux qegħdin ngħidu l-ħin kollu fuq in-nisa. Il-ħolqien ta' kelmiet ġodda, għax issa se nidħlu mbagħad għal tista' tgħid l-imħalfa ma jgħidu ħaddi. Ma l-ħolqien ta' kelmiet ġodda għaddej il-ħin kollu. Provajna nħolqu l-kelma stessu, il-vant nofsani u l-ġnus maquda daw kienu kliem maħluqin, inventawhom ma ġodda. U l-Prim Ministru xi darba kienet ġdida, aħna Prim Ministru minn 1921. Għandna, xi ħadd ħoloq. Kultant jinħoloq u jgħid hawn kliem li jibda u jispiċċa. Darba konna ngħidu qata' xahar faqa, wieħed tal-life u mara fuq il-figer. Dawk issa nbidlu. Ġifieri noħolqu kliem u ġieli anki jgħid. F'numru ta' karigi, kif-rajna diġà sar waħdu, it-teżoriera ngħiduha, is-segretarja ngħiduha, imma ħafna drabi il-President le. Di dejjem ngħidha Rosettejk jiena, billi għandna issa alfabet sħiħ ta' sesswalitajiet. Is-Segretarju Ġenerali Rosettejk xi tfisser sewwa? Tfisser li di tilbes bħala mara ma tfossar raġel?
Jekk nidħlu f'daw tibda tifrex ħafna. Il-Presidenta fuq Facebook, intom xi ħadd kien refera qabel ukoll, is-siba l-Presidenta Malta l-Ema jiena sibt il-Presidenta tal-Azzjoni Kattolika ta' Santa Venera Yvonne Xerri Target li il-Presidenta. Dan huwa di safejna fiha mill-Line News. Il-Ministra Helena Dalli għamlet xi ħaġa fuq l-immigranti ma nafx niftakar x'kienet, però fil-kummenti il-Ministra Dalli tintuża. Ġifieri differenza bejn l-aħbar u mbagħad il-kummenti tagħhom. Il-ġurnaliżmu bħal kollox għandu difetti kbar Malta, però jista' jintuża anki biex isir avanz. Ġifieri hemm l-għodda, sikkina nista' nuża għal diversi affarijiet, nista' nuża għal tajjeb ukoll. Sintka kieku tidħol tindera. Il-Ministra nagħmlu xahar nitkellmu fuq il-Ministra. Xi ħadd ikollu irid jiddeċiedi ngħidu x'Prim Ministra jew Prima Ministra, però jistgħu jindraw. Il-lingwa lil-sin tagħna diġà għandu l-modell imħallef imħallfa. Ma m'hemmx għalfejn dawn xi ħaġa kbira ta' barra minn hawn, x'qed jagħmlu pajjiżi oħrajn. Għażilt ftit pajjiżi kbar, naf li Angela kien żgur kienet tidħol fl-Italja u allura għażilt pajjiżi oħrajn inkluż l-Italja. Fi Franza u l-Italja hemm moviment lejn il-femminizzazzjoni imma b'reżistenzi. Fil-Ġermanja u Spanja qed nieħu il-kbar Ewropej li għandhom il-ġens. It-titli huma feminizzati għal kollox, jiġifieri il-mudell Ġermaniż u Spanjolu totali feminizzat. Franza. Kien hemm ministra li ħarġet ilha. Naturalment beda d-dibattitu għax se tgħidu. Il-Ministru, l-Ministru, insomma, dak huwa il-maskil ħareġ ansent femmin. Sewa, dak huwa minn websites tal-lingwi interessanti. Edith Cresson kienet l-ewwel Prim Ministru, Prim Ministra Franċiża fl-1991, dik hija intervista fl-2011 Madame għadna l-Premier Ministru Edith Cresson. Ġifieri kienu bdew jiċċaqalqu ftit imma mhux wisq. Le-Monde, issa hawn fejn ġejjin problema li ma nqalebx s'issa l-ar ħaġa li jista' jiġri hu tidħol il-politika. U Franza daħlet. Le-Monde xellugi la Premier Ministre feminin tajjeb għal Theresa. Le Figaro Lemin, Premier Ministre. Tajjeb illa Franza, il-Lemin donnu jrid il-xellu ħanaraw kif sewa din għadha kemm issir, jiġifieri da Theresa nouveau Premier Ministre. Fit-86 il-Prim Ministru Soċjalista Laurent Fabius ħareġ ċirkolari li tajt il-karigi fejn iż-żomma mara għandhom ikunu fil-femminili. Ma kienx segwita, għax wara kien hemm il-koabitazzjon, insomma kien hemm President Soċjalista u l-Lemin fil-Gvern. Però imbagħad Lionel Jospin fin-98 reġa' ħareġ bejn wieħed u ieħor l-istess ċirkolari u jgħid dika tal-86 ma ġiet segwita imma għandha tiġi segwita issa mill-amministrazzjoni mill-Gvern. Sewa mill-Gvern Franċiż. Deputat tal-Lemin fl-2014 kien qed jitkellem fl-Assembleja Nazzjonali u kienet qed tmexxi dak il-ħin mhix l-Speaker ma kienet tmexxi dak il-ħin mara. U insista illi jgħid Madame le Président fil-maskil. U weħel ġimma paga. Jiġifieri skont dawk il-direttivi li kien ħareġ il-Gvern Franċiż, weħel kwart ta' xahar qed ngħidilkom ġimma imma ammont, mhux 10 liri. Ammont l-Académie Française daħlet fl-argument. Issa, l-Académie Française għandha gburija
bil-Kamilla li uħadet għalija għax mhux għax ma taqbilx, imma għax il-gvern indaħal f'pansjoni li tagħha. Dak kien l-argument tal-Akademija Franċiża. Tindaħallix f'dak li ngħid jiena fil-lingwa, fuq il-lingwa. U qalet illi bejn wieħed u ieħor il-Franċiż ma jaħmilx wisq illi kollox isir femminil, ġifieri għamlet l-argument tradizzjonalista l-Akademija Franċiża. Imma qalet u tat raġun f'dal każ lill-Presidenta li kienet qed tmexxi l-Assembleja Nazzjonali illi meta jkun hemm talba espressa mill-individwa li tiġi indirizzata fil-femminil, dik għandha tiġi osservata. Mela it-talba ta' min iżomm il-kariga għandha tingħata pis. Il-pajjiżi frankofoni oħrajn, mhux Franza biss. Fil-Belġju hemm femminizzazzjoni sħiħa, dokumenti sħaħ, hemm gwida ta' mitfaċċata, tgħidlek kif għandek tgħidhom il-karigi, sewwa u lista alfabetika, di l-ar biss. Jiġifieri blej, karigi, professjonijiet u xogħlijiet kollha tassattiva kif għandek tgħidhom fil-femminile. Lej biss għandha tliet faċċati. Fl-Iżvizzera ilhom mill-89 mhux biss għamluha tassattiva, imma qalu li għandu jkun hemm konsultazzjoni mal-għaqdiet ta' xogħlijiet jew unions biex fejn m'hemmx il-femminili jippintaw kelma fil-femminili. Fl-Italja imbagħad it-taħwit ġifieri ta' meta ma jkollokx daqsxejn regola xi ħadd jobni. Theresa May il-nuovo Primo Ministro, mbagħad la nuova Premier fl-istess aħbar. Imbagħad Theresa May il-nuovo Premier Britannico. Issa da jista' jkun ukoll żball fis-sens li fil-ġurnaliżmu hawn min jikteb il-tekst tal-aħbar imbagħad it-titlu jagħmlu ħaddieħor. Jista' jkun għalhekk. Imma tindunaw illi insomma l-ħares. Da kien hemm l-istess problema f'Ministra li ħarġet ilha, sewa fuq Vanity Fair iddibattewa din hemm artiklu sħiħ li dan ma tistax tħabbat l-info. Hekk imbagħad tara di la-Ministra meta Theresa May kienet għadha Ministru tal-Intern. La-Ministra u għal darb'oħra dal-Ministru hawn imbagħad ġifieri erġajna bit-taħwit. L-Akkademja della Crusca li semmieta wkoll Angela kienet ġiet miżinterpretata li donnu xi ħadd qalox l-Akkademja della Crusca qalet maskila għandek tuża. U ċċarata fl-2013 illi fejn hemm l-opportunità li tuża il-femminil għandek tuża la Ministra, la Presidenta, l-Assessora, la Senatrice, la Deputata. Okay, bħalma ġara fil-professjonijiet l-oħrajn, kirurga, avukata, avukatessa, eccetera. Ġifieri meta tajt l-Akkademja della Crusca insomma ħaġa. Il-Ġermanja hemm femminizzazzjoni assoluta di Ministra tal-Difiża. Ġifieri f'qasam jerġa' fejn is-soltu jagħmlu ministri nisa. Di Ministeri. Spanja, Primera Ministra. Dokument tal-Gvern Spanjol, grazzi Angela, dabatitu li Angela, li jidderiġi, li għandek tuża il-femminil. U jagħti ħafna eżempji, embaħadora, tajjeb ambasċatriċi, governadora, hemmhekk m'għandhomx sint tiegħu tar-reġjuni, eċċetera. Naħseb biex nimxu l-qudiem u anke mill-esperjenza li kellna fid-deċiżjonijiet tajjeb għandu jkun hemm suġġerimenti iktar milli direttivi tassattivi, jekk wieħed jaqbel li nimxu l-qudiem, lan ikun li jikkonvinċi, però jien nemmen salta xejn bil-komplet Angela. Jien nemmen li għandu jkun hemm l-istituzzjonijiet tal-Istat li jidderiġu. L-Istat jeżisti għalhekk u l-Istat għandu l-awtorità u l-leġittimità. Mhux għandek għaqda mhux governattiva volontarja tajt għandna nagħmlu hekk. L-Istat
u dan u xamilna tajjeb ħafna fid-deċiżjonijiet u għan, illi twaqqaf il-Konsil Malti, il-Konsil Nazzjonali tal-Isim Malti, li hu organu tal-Istat u li ħareġ direttivi imma nemmix li f'del każ għandu jkun ikunu ta' attivi, eccetera. Nitalmu wkoll minn xi ġranna konna nużaw il-kelma Furjana, mbagħad skos ġurnalisti Furjaniżi li ħadd minnhom ma jgħod il-Furjana. Bdew jgħidu għax biex ikunu prestiġjużi Florjana u ħabdu bil-kelma Florjana li nistemma mhux biss artifiċjali. Tinsewx li ħaw ġurnalisti wkoll joħobbu jużaw lingwaġġ prestiġjuż biex huma jistemaw prestiġjużi. Anke fil-politika u nies li jużaw lingwaġġ tqil biex nistemaw intelligenti. L-istituzzjonijiet tal-Istat fost dawk, naħseb il-Kommissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza għandha tkun il-leader f'xi ħaġa bħal din, hemm il-Kunsill Nazzjonali tal-Isim Malti, l-Awtorità x-Xandir, il-Dipartiment tal-Informazzjoni għax l-Istazzjonijiet u l-Public Broadcasting Services, jekk ikollok l-Istat jaħdem f'ħaġa bħal din ikun hemm, biex quddiem, naturalment hemm ħafna qdiet volontarji, l-Akkademja żgur, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, il-partiti politiċi għax għandhom djar tal-medja, l-qdiet li jiġbru speċjalment dak li toqsma. Il-maġistrati mhux problema kbira li mħalfin li jkunu problema jekk jgħidulek le għajd li mħallef u s-sindki. U l-qdiet favur l-ugwaljanza, ġifieri hemm kas-sindki hawn skos sindki nisa li jekk jirreżistu kollox jaqa' jgħidulek qed tgħidli ngħidilha sindku. Ħidma minn qabel, tajjeb ġifieri qabel trid taħdem qabel. Ħafna drabi bil-kontra trid taħdem, ġifieri trid tmur għand jien ngħid l-ewwel imħalfin u sindki. Tagħmlu tfehmu, tgħidilhom isma' dan huwa il-mentalità li rajna fil-qwiel u qed inġorruha anke n-nisa. Għax jistgħu jfixklu ħafna. Ġifieri essenzjalment rajna hemm diversi modelli ta' kif wieħed jista' jimxi, aħna għadna lura imma nistgħu nimxu fil-prattika m'hemmx għalfejn ħafna teoriji kbar imbagħad ma nagħmlu xejn aħjar situazzjoni prattika. Importanti li tkun wiesa tikkonvinċi u li nwarbu xkiel minn qabel. Għax naħseb dik li importanti. Grazie.